Fl-2020 u l-2021 sentejn ikkaratterizzati mill-isfidi li ġabet magħha il-pandemija COVID-19 madwar id-dinja, il-Malt Enterprise investiet ma' 17 miljun euro f'aktar minn 90 intrapriża żgħira jew startups. F'rapport fil-Gazzetta kulħadd ġie rrappurtat kif pajjiżna għandu ekosistema ideali għall-imprendituri li jridu jkabru n-negozji tagħhom, fejn fil-fatt jimirħu brata maġla tant li jrendu tajjeb kemm ekonomikament u anke s-suq tax-xogħol lokali. Il-Ministru għall-Intrapriżi responsabbli mill-Malt Enterprise Miriam Dalli nhar it-tlieta li għadda ħabret din iċ-ċifra tal-investimenti li għamlet din l-entità governattiva fit-tweġiba għall-mistoqsija parlamentari. U mifhum li dawn 17 miljun euro li ġew investiti mill-Malt Enterprise mhux kollha għadhom tħabbru l-proġetti tagħhom u allura għadhom iridu jrendu dħul ieħor fl-ekonomija waqt li jżidu l-opportunitajiet tax-xogħol fi żmien li ġej. Din hija turija ċara kif pajjiżna biddel f'opportunitajiet l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija fuq l-ekonomiji madwar id-dinja, sostniet il-Gazzetta. Fil-fatt, il-Malt Enterprise soffri numru ta' miżuri ta' appoġġ bħal B-Start, Startup Finance, Startup Advance u Business Start. Il-Ministru Dalli qalet ukoll li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jaħdem sabiex pajjiżna jsir hub għall-startups. Malta li l-ekosistema tagħha għal dawn it-tip ta' negozji diġà hija attrajenti ġibdet lejha negozji lokali u internazzjonali li jispeċjalizzaw f'niġeġ bħal teknoloġija medika, xjenzi, riċerka, teknoloġija tal-informatika u intelligenza artifiċjali fost oħrajn. Il-Ministru Dalli fil-Parlament saħqet kif dinja ekonomika ta' wara l-Covid irridu ninċentivaw lil min għandu ideat innovattivi foqsma diversi bħal huma l-fintech, medtech, cyber security u digital gaming fost oħrajn.